Dak li jiġri fil-fora Ewropea u internazzjonali jaffettwa direttament lin-nies u bekk dak li jiġri fit-8 ta' Ġunju fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew għandu relevanza qawwija. Għal dan il-Prim Ministru Roberta Bela waqt il-ftuħ tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista fiż-Żejtun. Għandu importanza kbira għal dak li huwa l-livell Ewropew u għal dak li huwa l-livell internazzjonali. Ftakru u bil-forsi kolli nislek minn dak li qalijin. Bil-fors, dak kollu li jsir fl-Ewropa huwa wkoll il-politika tagħna. Ftakru li kull deċiżjoni li tittieħed fuq livell Ewropew tolqot il-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. Huwa semma wkoll kif l-ekonomija dinamika u ta' kwalità għolja f'pajjiżna hija frott deċiżjonijiet strateġiċi li ttieħdu minn Gvern Laburista. Jirnexxielek ikollok l-iktar ekonomija dinamika fl-Ewropa għax tieħu deċiżjonijiet għażliet strateġiċi tajba għaliex tagħti stabbiltà fis-suq tal-enerġija, tal-fuels, tad-dawl, tal-ilma, tal-gass. Għaliex tagħżel li tinċentiva flok tikkastiga lil poplu fuq kollox għaliex ikollok fiduċja f'niesek, fin-negozji tiegħek, fil-ħaddiema. Dr. Bela semma fost oħrajn żjara li għamel f'kumpanija tal-farmaceutika li għażlet li tkompli tinvesti u tkabbar l-operat f'pajjiżna u bekk qed toħloq aktar impjieg ta' kwalità għal Maltin u Lawċin. Roberta Bela tkellem dwar kif quddiem din ir-realtà l-oppożizzjoni hija negattiva u distruttiva. Kintom kieku qatt lill-oppożizzjoni, il-Bernard Gregg, qatt smajtuhom jgħidu xi ħaġa waħda li hija pożittiva fuq pajjiżna. Is-suċċess ta' pajjiżna ma jifilħux. U ma jifilħux is-suċċess ta' pajjiżna ifisser li ma jifilħux is-suċċess ta' kull wieħed u waħda minnkom. Il-Prim Ministru semma wkoll l-importanza tad-diskussjonijiet qalb il-komunità li komplu jixprunaw il-bidla. Hawn aċċenna d-diskussjoni li saret is-Sibt li għadda b'rabta mar-riformi fil-qorti tal-familja. Intant Dr. Bela qal kif jekk minflok il-paċi nrewħu l-konflitt, il-konsegwenzi ibatihom kulħadd, filwaqt li appella għall-Unjoni Ewropea b'inqas burokrazija u li tkun sensittiva għal bżonnijiet tan-nies. Huwa semma kif fuq livell Ewropew jitkellem dwar dak li hu tanġibbli f'ħajjet in-nies li jwassal għal kwalità tal-ħajja aħjar fosthom il-mediċini u s-suq waħdini. Ġewwa Brussell u anke fi Vjenna aktar qabel kelli l-opportunità illi nibgħat messaġġ ta' dak li l-poplu Malti jixtieq jara mill-Ewropa, x'nixtieq jien nara mill-Unjoni Ewropea. X'irridu? Irridu Ewropa illi timbotta il-prijoritajiet il-ħżiena jew irridu Ewropa illi tkun qrib in-nies.